intom, jien jisimni Josjan il-Pento Ferri. U se nirrakkontalkom l-istorja ta' Aladdin fost l-Awċin. Imma jekk intom tixtiequ tkunu tafu kif se tiżvolġi l-istorja, aħjar tiġu nhar is-Sibt 14 ta' Diċembru fis-7:30 ġewwa l-Oratorio Don Bosco. Narawkom hemme, nistennikom! Aladdin fost l-Awċin, il-pantomima għal-familja kollha ġewwa it-Teatru tal-Oratorju Don Bosco Għawdex fl-14 ta' Diċembru fis-7:30 ta' filgħaxija. Ejja, għax int ħaqqek tgawdi serata mal-familja kollha. Mela bbukkja online fuq is-sajt tal-Oratorju Don Bosco. Narawkom!